Minkejja diversi appelli li qed isiru mill-awtoritajiet tas-saħħa, ħafna nies għażlu li fit-temp sabiħ tal-ġimgħa l-kbira joħorġu xorta waħda. Fil-fatt fil-bajjiet tal-mixquqa u tajntu fiha wieħed seta' jinnota ammont imdaqqas ta' nies li xorta waħda ħarġu u marru jqattaw il-ħin tagħhom hemmhekk. F'ċerti każijiet kien hemm preżenza ta' aktar minn 3 persuni miġbura fi gruppi. L-istess sitwazzjoni seħħet ukoll f'Għawdex fejn kien hemm il-preżenza ta' diversi persuni fil-bajjiet u l-kampanja. Ħafna fuq il-midja soċjali qalu li dawn in-nies huma vera egoisti kif diversi ħaddiema fil-qasam tas-saħħa qed jassistu lil pazjenti b'dan dedikazzjoni u qed jagħmlu sagrifiċċji kbar għall poplu Malti Wawċi kollu. Oħrajn tennew biex in-nies jibqgħu ġewwa u joħorġu biss għal bżonn, appell li ilu jiġi mtenni mill-awtoritajiet tas-saħħa Maltin.